Inawgurat ġnien Marcel Pisani, spazju miftuħ u aħdar f'Dar il-Kaptan, għaqda volontarja li toffri servizzi ta' respite lil persuni b'diżabilità u appoġġ għal familji tagħhom. Dan il-ġnien infetaħat gawdija ta' aktar minn 240 persuna b'diżabilità. B'investiment ta' €9 fl-ewwel fażi tal-proġett, ix-xogħlijiet kienu jinkludu li ddisinjar mill-ġdid ta' dan l-ispazju miftuħ. Wara din il-fażi twaħħlu numru ta' siġar u arbuxelli kif ukoll qiegħed pavimentar ġdid li jixraq mal-post. Filwaqt li nħolqu wkoll passaġġi madwar l-ispazju miftuħ. Dan kollu huwa komplementat b'amara ta' barra u tamir modern ieħor ta' rikreazzjoni u eżerċizzji. Ġew installati lanterni ġodda b'lampi li jikkonsmaw inqas enerġija filwaqt li jdawlu aħjar il-post kif ukoll sistema ta' irrigazzjoni għal pjanti u s-siġar. Il-ġnien huwa msemmi għal Marcel Pisani li miet fl-2017 wara battalja mal-marda tal-kanċer. Pisani kien missier ta' żewġ tfal b'diżabilità u dedika ħajtu għas-settur u huwa wieħed mill-fundaturi ewlenin tal-ewwel grupp ta' appoġġ għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità, is-Soċjetà Nazzjonali tal-Ġenituri ta' Persuni b'Diżabilità. Iċ-ċermen ta' Dar il-Kaptan Martin Saliba qal li b'dan il-proġett persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom issa għandhom post sigur u sostenibbli li jistgħu jqattaw ħin ta' kwalità flimkien. Qed naraw iġnien ta' Dar il-Kaptan li qed biswit Dar il-Kaptan ġew imtarfa fejn għadna kemm inirvarajna ftuħ tiegħu wara li sar xogħol estensiv ta' rinnovar u pavimentar sabiex ikun iktar aċċessibbli, ikun post iktar sigur u fl-istess ħin qed inżidu s-servizz favur il-preżabilità. Il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' dan l-ispazju miftuħ fil-qalba ta' Dar il-Kaptan jiforma parti minn katina oħra ta' proġetti ta' spazji miftuħa li d-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi qegħdin jaħdmu fuqhom madwar il-pajjiż. Fosthom żewġ spazji miftuħa f'Ħażebbuġ, fil-Mosta, l-Imqabba u Ħalkirkop fost lokalitajiet oħra. Is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia qal li l-inawgurazzjoni ta' ġnien Marcel Pisani f'Dar il-Kaptan mhix biss ċelebrazzjoni ta' spazju miftuħ ġdid, iżda ġest simboliku konkret li juri kif il-politika tista' tkun tassew umana meta tpoġġi d-dinjità tal-persuna fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni.